Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Dan il-programm se jtwassal lilkom bix-xewqat tajba ta' Valio, All Italia, Zwan, Strand Palace Agency Limited, Interspa Supermarkets, Miracle Foods u Tembi by Greg and Elul. Nilaqgħu għal-programm ieħor What's Cooking flimkien mi għal 25 minuta. Illum kif tindonaw it-tema hija it-tema tal-Halloween. Iva ftit ġranet oħra niċċelebraw il-festa ta' Halloween fejn it-tfal jilbsu u jiċċelebraw dik il-festa. Aw min jgħid il-festa ta' xjaqtin, aw min jgħid ħafna affarijiet. Infatti jien ngħid ħalli t-tfal jieħdu pjaċir u jieħdu gost, jien hekk ngħid. Illum għandi tema tal-Halloween għandna ftit affarijiet li t-tfal sa jieħdu pjaċir bihom żgur, anki l-adulti. Hawnhekk għandna ftit affarijiet li se nagħmlu llum, il-cake pops, għandna xi swaba tal-Mummies ukoll bil-bandages, għandna l-hot dogs li se nagħmluhom bis-swaba, bid-dem, eċċetera. Insomma, ħanħalli biex norikom iktar tard, okay? Għandna dal-waqt nibdew dawk il-tliet riċetti għandi għalikom illum, kollha bit-tema tal-Halloween. Jien hawnhekk nirringrazzjakom ta' support tagħkom, aħna llum qegħdin fil-ħames programm ta' What's Cooking. Grazzi għal messaġġi, l-Facebook, dak kollu li jintkom qegħdin tagħmlu magħna għal production. U tinsewx il-website aceline.media fejn isibu riċetti u l-Facebook page. Illum għandi televoting question għalikom, ħanirsaq ftit hawnhekk. Televoting question, min l-infjura ġejja l-vanilla naturali mill-wart ronfon jew inkella l-orkida. 5061516 bir-risposta tajba, kull SMS jiswa 58 cents u regali huma total ta' 94 euro f'regali. Followjawna fuq Facebook u kull waqt il-programm sa jidher it-televoting question dak kollu ibgħatu messaġġ. Nibdew? Mela, ħanibdew dawn. Jien preparajt tnejn għalikom is-swaba tal-Mummies, ara bil-bandages, ara kemm huma ħelwin. Tara. Issa, kull ma għandna bżonn għandna l-aġina sfiljorata li jien ftaħt irqiqa immens u bdejt inqattaħħa slices. Slices irqaq, okay? Mela, għandna bżonn xi 8 minn dawn għax il-bots, again, dawn huma affarijiet li jħobbu t-tfal dan it-tip ta' salzet. Se nużaw dan it-salzet. Mela ħanagħmel it-salzet hemmhekk. Samt hawnhekk l-aġina sfiljorata f'dawn is-slices irqaq u ħandilkom jew bil-bajt jew inkella ftit ilma. Okay? Faċli ħafna. Kif għatilkom l-aġina hija rqiqa ħafna llum. Ħanaqbdu sausage u ħanaqbdu hawnhekk strixxa. U nirromblaw u nġebdu. Issa importanti li nagħmluha naqra messi vurdiri fis-sens li mhux ġast nirromblaw dejjem l-istess, imma jiġer naqra kif tgħid bil-Malti, ma jiġix l-istess. Infatti ara tiegħi, okay? Hemm naqra spazju imsallab u importanti t-truffin nagħmluhom fil-qiegħ tad-dix. Ħanerġa' norikom iktar, ħanagħmel naħseb għandi 8 salzetta hawnhekk biex nibdew. Mela 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hawnhekk mela għandna 9. Mela ħanerġa' norikom ara, dawn imxarbin ftit. Ovvjament in-naħa mxarba tmiss mat-salzett. Issa ħanaqbdu biċ-ċaġina, fil-bidu l-ewwel waħda irridu norbtuha. U niġdu. Infatti jien mhux qed immiss l-aġina, iktar it-salzett qed indawwar ara mbagħad hekk u l-aħħar naqra nħallu dik in-naqra ta' spazju. Kara, sempliċi ħafna. Jien ħankompli nagħmel dawn issa. Infakkarkom fil-Facebook page tagħna, okay? What's Cooking, importanti What's Cooking with Manuel. Grazzi għal likes, għan iktar minn 26,000 followers fuq il-Facebook page tagħna. Hemmhekk issibu ir-riċetti, l-ittratti, il-links għal website. So,
il-website aceline.media, itlu fuqha u hemmhekk intkom sassibu it-tratti tal-programmi tagħna kif ukoll is-search bar u anki bar bir-riċetti. Hemmhekk iktbu jew l-isem tar-riċetta jew inkella eżempju għamilt il-burrata. Inti jekk ma tiftakarx it-titlu kollu ta' dik ir-riċetta, ġast tikteb burrata. U dawk ir-riċetti kollha bl-isem burrata fit-titlu sa jitilgħu. Faċli ħafna, hekk ma tużawx il-website ma jimpurtax. Itlu fuq il-Facebook page tagħna What's Cooking with Manuel, hemmhekk sassibu li tratti tar-riċetti ta' kull ġimgħa u taħt sassib il-link. Hekk tafas fuq il-link tieħdok minn l-ewwel għall-website tagħna. Ma tistax tkun iktar faċli minn hekk għalikom. Alright, issa, dawn mhux se nigglazjawhom bl-isfra tal-bajt. Is-soltu l-aġina sfiljurata indelkula l-isfra tal-bajt fil-wiċċ. Illum le, għaliex? Għax qed nipprova nżommhom iktar bojot minn flok dak il-golden brown, ħansajruhom iva, imma importanti li nippruvaw inħallu l-aġina bajda kemm nistgħu. Okay? L-aħħar minuta għalikom qabel nibdew nippreparaw għal it-tieni riċetta. Issa jiena hawnhekk ħankompli l-aħħar tnejn u nibdew nippreparaw għal riċetta li jmiss. Mela, infakkarkom fil-forn 200 degrees Celsius sakemm issir l-aġina għandhom bżonn isu 20 minutes, 20 minuta kollox. Ħanibda innesti dawn it-tnejn u nipprepara r-riċetta li jmiss, dawk il-hot dogs. Dawk qegħdin fil-forn dawk il-swaba tal-Mummies u bdejna it-tieni riċetta issa. Jien fil-bidu tal-programm bdejt nagħmel naqra basal karamellizzat. Għal min qatt m'għamlu huwa sempliċi ħafna, kull ma għandna bżonn ftit żejt ta' żebbuġa u butiġġa taġin, hawnhekk għandi klet basliet samthom żgħar ħafna, slices irqaq, dawn se nsajruhom għal ftit minuti u mbagħad inżidu żewġ imarref sokkor ismar, naqra ħal-balsamiku u nħalluh issir u issir u issir xi 15-il minuta, okay? U dawk jiġu karamellizzati, ir-riħa tfuq li kienu fi-studio qabel bdejna kienu vera tomit u rwejjaħ tajbin. Ħanibdew dawk il-swaba ġol hot dogs. Mela, l-istess hot dogs li kon qegħdin nużaw qabel. Għandna l-basal qegħdin nikkaramelizzawh, għandna l-buns tal-hot dogs qegħdin hawnhekk, imma importanti u għandna id-dem, il-ketchup, għax din ir-riċetta ħanużaw il-ketchup biex jirrappreżenta id-dem. Mela, Halloween, dem u affarijiet hekk. Issa, dawn ir-riċetti qed nagħmlilkom illum. Daħlu tfal ġol kxina magħkom, istidnhom id-dar hekk il-ħbieb tat-tfal, ejdulhom biex xejnuk ġol kċina. Il-kċina hija ċ-ċentru tad-dar. U importanti li t-tfal indaħluhom ġo l-ħajja tagħna u bit-tissir. Ibni, anke jekk tagħmel xi party id-dar, it-tfal jgħinu l-xulxin parti minn l-events tal-party. X'taħseb? Mela, hawnhekk is-salzett, mela. Ħanorġ is-salzett hawnhekk minn Ġollanda. Issa, sa nagħmlu swaba. Issa dawn diġà jisom swaba, imma ħanamlu xi ħaġa partikolari. Sa nagħmlu tikmix fuq is-swaba ukoll il-nejl, id-dwiefer, mela, ħanamlu hekk kara. Ħanaqbad it-salzett u ħanisslajsja ftit minn fuq. Qegħdin taraw l-imkamra qegħdin. Marija ara. U dik sa naqtaħħa. Okay? Biċ-ċarqija, ħanerġa' nagħmlilkom oħra. Taraw? Issa s-seba' tiegħi. Issa, ħanamlu ftit tikmix billi, ġast namlu ftit qasmiet hekk. L-emmulaw. Ara. Taraw? Bħas-seba' tiegħi, tara? Issa, ħanagħmel hekk fuq is-swaba kollha mela din nagħmlu differ, hemmhekk ara, ħandoworilkom ħalli taraw hekk ara, tajba hekk. Mela jien ħankom qegħdin nagħmlu dawn it-tip ta' stitz qasmiet biex jirrappreżentaw it-tikmix li għandna fuq is-swaba tagħna. Mela jien hawnhekk għandi it-salzett mela l-ewwel naqsmu u naqtaw dik il-biċċa tat-tifer, il-basal karamellizzat huwa kważi lest. Kif għatilkom dal-programm huwa qasir ħafna, infatti fuq Facebook ħafna minnkom għattu li jisma' Manuel għalfejn dal-programm għamilni xi siegħa jew kret kwarti. Għandi 25 minuta u għalhekk waqt il-programm ma taranix naqta basal, naqta teom, naqta xi għax
dak jaħli ħafna ħin, okay? So jien ċertu proċess bħala preparazzjoni tkun lesta, alright? U dik hija raġuni, mhux se noqgħod naħli l-ħin naqta' il-basal u t-tehm jew inqaxxar il-basal meta jien nista' nagħmellek riċetta, insomma dawn huma lesti jara. Dawk il-qasmiet, issa dawn mhumiex sejrin ġol forn dal-tip ta' salzet. Hawnhekk għandi kazzola bil-misħun u li sa nagħmlu biss nabdu t-salzet nitfgħu ġol borma hawnhekk bil-misħun u ġast insaħħnuh, okay? Mela ħankompli nagħmel dal-aħħar ftit u nipprepara għal riċetta li jmiss. Lesti għal ftit tiżjien, lesti tal-basal lest ħanitfih kompletament. It-salzett fajt hawnhekk ġol kazzola biex jibqa' jisħon, ħanamlu dawn ara. Għal Halloween, chocolate sticks, okay, ghosts on a stick u spiderwebs on a stick, mela ara. Dawn it-tip ta' affarijiet. Dawn magħmulin biċ-ċikolata. Sempliċi, kulħadd jista' jagħmelhom m'għandkomx bżonn xi esperjenza bil-piping bag, kull huma a stick, a lollipop stick, u nagħmlu l-melted chocolate foam fil-forma tal-ghosts u spiderwebs. Ħanibdew bis-spiderwebs mela hekk ara. L-ewwel net għandna bżonn xi tip ta' lollipop stick. Jien għandi dawn li rqa' hawnhekk. Issa, okay? U li sa nagħmel huwa dan. Ħanaqbad iċ-ċikolata skura u l-ewwel nagħmel ftit fuq it-tray, issa sa norikom ma jimpurtax hekk. Ħalli ċ-ċikolata jkollha xi ħaġa minn taħt li sa twaħħalha wkoll. Okay? U nagħmlu din ukoll. Proset tax-xozz ilhom kollox hawnhekk viċin fuq il-mejda. Issa ħanaqbdu ċ-ċikolata skura u insejt ngħidilkom illum qed nuża din iċ-ċikolata li għamilt dewwibta once kont qed nipprepara din imdewba u din hija ċ-ċikolat li qed nuża għal din is-sezzjoni llum. Mela, issa naqbdu marfa ta' ċikolata hekk. 1, 2, 3. U issa nifirxuha. Dawn m'għandix bħalhom on display, qed nagħmilhom issa. U mbagħad tarawhom finalment meta nservu kollox fl-aħħar biċċa tal-programm. Qegħdin taraw? Mela, tajjeb. Issa, għandi piping bag u sa nagħmel spiral biċ-ċikolata bajda. Ħanurikom. Tajjeb, issa naqbdu toothpick jew sikkina xi ħaġa u nagħmlu hekk ara, niġdu il-barra. Issa nurikom. U dik tkun isa il-web tal-brimba. Qegħdin tarawha u ovvjament kull ma nagħmlu inħalluhom jinxfu. Issa l-ghosts nagħmlu l-istess biċ-ċikolata l-bajda ġast il-forma tal-ghost. U nħalluha ġol-fridge jew ġol-fridge għal ftit ħin, ovvjament bħalissa għadu naqra sħana, għal ftit ħin id-dub u literalment tispiċċa bihom hekk. Mela jien ħanlesti biex nagħmel ftit cake pops ħanipprepara. U hekk għandna dawk il-hot dogs tas-swaba u biex nispiċċahom tiftakar fil-bidu għatilkom qissu demm imma ħanużaw ketchup. Ups! Huwa Halloween, mhux vera. Mela ejja nkomplu l-aħħar riċetta. Cake pops. Ma nafx kemm il-persuna saqsitni biex nagħmlu l-cake pops fuq il-programm. Sa nagħmluhom iktar viċin il-miliet ukoll imma cake pops huma verament sempliċi. Għandek bżonn fractal cake, okay? U trid tagħmlu biċċiet vera żgħar frag. U mbagħad trid taqdu propja bil-buttercream.
So, ftit buttercream biex jiġi jisu għaġin, jisu paste. Jew inkella tistgħu tużaw il-chocolate spread biex ma nsemmix id-ditta, jew inkella tistgħu tużaw ftit ġam, l-aħjar buttercream jew chocolate spread. U dawn literalment nirromblawhom bla li nara. Okay, dawk huma l-cake pops. Trid titfaħħom fil-friġġ biex jaqdu għal nofsija biex jiġu kisħin ukoll. Ħanabdu l-lollipop sticks u l-lollipop sticks għandefsu ġo naqra ċikkolata u mbagħad minn ġo ċikkolata għal ġo l-cake pop. Issa importanti li jkunu kisħin għal żewġ raġunijiet ħalli dik iċ-ċokkolata xi tfajnija taqgħet minn l-ewwel. Okay? Issa, once li dik għaqdet, ħannaqbdu il-cake pops u nbilluhom ġo ċikkolata. Sempliċi ħafna, dawn il-cake pops huma verament sempliċi. Ara, ħanurikom waħda. Hawnhekk għandi ftit sprinkles ukoll. Mela, ħanaqbad waħda mill-cake pops, issa dik suppost diġà bdiet teħel. Minn hawn għal ġo ċikkolata mdewba. Importanti li ftit ċikkolata tmur fuq is-stick ukoll. Inneħħu żejjed. U peress li tkun kiesħa, iċ-ċikkolata tibda tibbies minn l-ewwel. Naqbdu ftit minn dawn is-sprinkles. Jew tistgħu tiksuhom kollha, jew inkella ftit lemmulaw kif qed nagħmel jien. U dawk huma l-cake pops. Jistgħu jkunu iktar faċli minn hekk, ma jistgħux ikunu iktar faċli minn hekk. Isma', fadalli ħin le, lesti, mela hemm sprinkles differenti kif għamilthom jiena hawnhekk ara għandna id-dem u affarijiet. Insomma, isma' riklami u lura biex nagħlqu l-programm kollox li sajjarna llum. Ħanitfaħ hawnhekk ara. Hawnhekk festa ta' affarijiet għal Halloween, għal dak il-party għat-tfal, eċċetera. Hawnhekk bdejna b'dawk is-swaba tal-Mummies hawnhekk ara kemm huma sbieħ. U dawk literalment ġo dipping sauce tal-ketchup. Dawk huma t-salzet bil-puff pastry bl-ġines fil-jurata. Hawnhekk kellna swaba ġo l-hot dogs hekk bil-buns, bil-caramelized onions, il-ketchup, u għamilna dawk is-swaba b'dawk it-salzet. Inkompli hawnhekk b'dawk is-spiderweb lollipops kif ukoll il-ghost lollipops, hawnhekk għandna spiderwebs li huma dawn u hawnhekk ma' ġenbhom għandna dawk il-ghost fuq il-cake. U fl-aħħar net għamilna dawn il-cake pops. Jien hawnhekk ħanisraq waħda, grazzi ta' kollox, tinsewx il-Facebook page What's Cooking with Manuel u koll il-website aceline.media. Ciao! Dan il-programm twassal lilkom bix-xewqat tajba ta' Valio, All Italia, Zwan, Strand Palace Agency Limited, Interspa Supermarkets, Miracle Foods u Tembi by Greg and Elul.